Il-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-MCAST iċċara li mill-bidu tas-sena implementa diversi bidliet amministrattivi, inkluż bidliet fil-proċessi interni u responsabiltajiet fid-dipartimenti, frott rakkomandazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali. Fis-stqarrija l-għada li l-Kunsillira fis-Siġġiewi Francine Farrugia baqgħet tinżamm arrestata fuq akkużi li frodat 2.3 miljun euro lill-MCAST, il-Kulleġġ spjega li fl-ewwel kwart tas-sena introduċa bidliet fis-sistema tal-pagi. Qal li din is-sistema issa għandha mekkaniżmu ta' verifika u hija integrata ma' pjattaformi oħrajn li jsaħħu l-governanza u trasparenza filwaqt li jassiguraw il-kontabilità. Żied jgħid li s-sistema tiġi implementata fi stadji differenti fix-xhur tas-sajf biex din il-bidla gradwali issir mingħajr xkiel. Qal ukoll li min jeddu qabad kumpanija tal-awditjar indipendenti biex twettaq reviżjoni estensiva tal-proċessi fih dan l-MCAST u tagħti rakkomandazzjonijiet meħtieġa. L-istqarrija temmet tgħid li l-kulleġġ qed isegwi mill-qrib l-iżviluppi marbuta ma' dan il-każ, inklużi l-proċessi legali u dawk li jaraw l-irkupru tal-fondi pubbliċi msemmija. Intant il-Ministeru tal-Edukazzjoni qal li filwaqt li jirrispetta l-indipendenza u l-awtonomija tal-MCAST, id-Dipartiment tal-Awditjar Internu u l-Investigazzjonijiet se jkun qed iwettaq investigazzjoni indipendenti u skrutinju sħiħ blodot kollha mogħtija lilu mill-liġi. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni qal li qed isegwi dan il-każ serju u jeżiġi li ssir ġustizzja sħiħa. Intant il-Partit Nazzjonalista qed jeżiġi li ssir investigazzjoni biex jiġu identifikati nuqqasijiet ta' awditjar fl-MCAST. Fis-stqarrija firmata mid-deputati Graham Bencini u Justin Schembri, il-Partit Nazzjonalista qal li fid-dawl tal-fatt li allegatament insterqu aktar minn 2 miljun euro mill-MCAST f'temp ta' 3 snin u l-kulleġġ baqa' m'għandunax b'dan l-abbuż, il-Partit Nazzjonalista tisejjaħ għall-investigazzjoni indipendenti. Qalu li din l-investigazzjoni għandha tistabilixxi fost oħrajn jekk hemmx każi oħra simili u nuqqasijiet oħra fil-mod kif jiġu maniġjat il-flus tal-MCAST. Żiedu jargumentaw li l-Awditur Ġenerali kien ilu jgħid li hemm nuqqasijiet fil-maniġjar tal-finanzi fl-MCAST tal-inqas mill-2019 u l-Gvern għandu obbligu li jara li l-abbuż jiġi miġġieled u jkun hemm sistemi biex dan ma jitħallix isir. Temmew jgħidu li l-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra jikkundanna kull abbuż ta' fondi pubbliċi, jagħmlu min jagħmlu. F'aktar reazzjonijiet, ADPD The Green Party permezz ta' deputant chairperson Carmel Cacopardo talab lill-Awditur Ġenerali jinvestiga l-kontrolli interni tal-MCAST fir-rigward tal-finanzi. Fis-stqarrija separata, chairperson ta' ADPD The Green Party Sandra Gauci qalet li l-Ministru u l-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST għandhom jerfgħu responsabbilta minħabba nuqqas ta' kontrolli finanzjarji u twissijiet mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali li qalet ġew injorati.